L-avukat Bernard Grek waħħal fit-tesserati u l-partitari nazzjonalisti għal qasma kbira li hemm fit-tmexxija tal-Partit tal-Pjetà. Dan der biċ-ċar f'intervista fuq ir-radju tal-Knisja s-Sibt filgħodu meta Dun Joe Borg saqsa lil Grek dwar is-sitwazzjoni fil-partit. Affaċċjat b'din il-mistoqsija Grek li jqistilu nnifsu s-salvazzjoni għal Partit Nazzjonalista ma ddejjaq xejn ifarfar fuq it-tesserati u partitari nazzjonalisti. Il-grassroots ma jirriflettux dak li qed jgħidu l-ġismu? Le, jien qed ngħidlek kontra. Jien qed ngħidlek illi l-gruppi jkunu qegħdin jirriflettu x'qed jgħidu l-grassroots, mhux kontra. Il-qasma barra mhijiex riżultat tal-qasma ġewwa, imma l-qasma ġewwa hija riżultat fl-opinjoni li tiegħi ta' dak illi hemm barra hemm ħsibijiet diverġenti fuq dak li qed jgħidu n-nies. Mistoqsi wkoll minn Dun Borg li fi żmien gvern nazzjonalista tħabbeb sew maċriki tal-poter jekk hux ser ikun qed jikkontesta f'elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista f'każ li l-Kunsilliera Nazzjonalisti jivvutaw favorija fl-ewwel ta' Wissu, Grek qal li jrid jikkunsidra kollox speċjalment jekk il-partit se jaħlu. Jekk jiġi illi nhar il-ġimgħa sewwa jkun hemm deċiżjoni, irrid ikkonsidra jien x'irid nagħmel. Din id-dikjarazzjoni tmur id-fit ma' razzjonijiet ta' Grek kif l-aħħar jimbaxbax nieda l-kampanja tiegħu billi beda jżur il-każini nazzjonalisti. Fil-fatt sorsi fid-Dar Ċentrali li fl-aħħar tkellmu magħna qalu li din il-mosta xejn ma oġbot lin-nies ta' Delija li interpretawha bħala waħda li fiha ħafna x'tifhem u li Bernard Grek diġà qed joħroġ għal nofs lil Delija. Is-sorsi li tkellmu magħna kienu nistgħu jgħidu wkoll li Grek beda jiltaqa' mat-tesserati u l-partitari sabiex jikkontesta għal kap nazzjonalista. Dawk qrib il-kap nazzjonalista qalulna li mhux esklus li Bernard Grek huwa persuna imbuttata mill-fazzjoni ta' Busuttil sabiex jieħu post Adrian Delija. Fil-fatt fil-jiem li għaddew fil-qorti waqt li deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi beda jagħmel il-mistoqsijiet waqt l-inkjesta pubblika brabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja, Bernard Grek għamel xi ħin fl-awla jisma' lil Jason Azzoppardi.